Fil-Parlament il-Prim Ministru ħabbar iktar kollaborazzjoni maċ-Ċina, din id-darba fil-qasam tat-turiżmu. Żvela l-iffirmar ta' żewġ Memorandum of Understanding mal-Bank of China u mal-Beijing Kaisa International Travel Services. Dan tal-aħħar huwa l-akbar aġent turistiku fiċ-Ċina u anke forma parti mill-kumpanija tal-ajru Hainan Airlines. Li permezz tiegħu sal-2018 ħankunu ġibna 10,000 turist Ċiniż lejn Malta. U sal-2020 ħankunu tellajna għal 50,000 turist Ċiniż li ħajġu għall-ewwel darba ġewwa pajjiżna, Sur President. Dan ikompli jsaħħaħ ir-rabta tajba li diġà hemm mal-pajjiż Ċiniż. Kif ftit ta' xurilu kien iffirmat Memorandum of Understanding ma' Huawei fuq l-testjar tal-5G f'pajjiżna. Il-ftehim mal-Gvern Ċiniż ikkonsista wkoll mill-ftuħ ta' ċentru ġdid tal-Mediċina Ċiniża fl-Isptar San Luqa. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Muscat fakkar fis-setturi ġodda li dan il-Gvern ġab investimenti kbar fihom. Investimenti l-Partit Nazzjonalista dejjem kritika oppona u għamel minn kollox biex jipprova jħammiġhom. Fl-edukazzjoni, dan il-Gvern indirizza l-pluralizmu fl-edukazzjoni permezz tal-American University of Malta u l-Barts and the London School of Medicine and Dentistry. Dan tal-aħħar jiforma parti minn investiment iktar minn 200 miljun euro li l-Vitals Global Healthcare qed tagħmel kemm f'pajjiżna kif ukoll f'Għawdex. Huma se jibdew jamministraw il-binijiet tal-Isptar San Luqa, Caring Rec u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Ma dawn hemm setturi oħra. Mela il-loġistika, iċ-ċentru tal-loġistika ta' Ħalfar mhux settur ġdid, s'issa għadhom ma ħarġux Chris, imma għatihom ġimagħtejn ċans u di. Mela iċ-ċittadinanza b'investiment mhux settur ġdid, issa ħolhom bil-fintech. Dan jaħseb illi u biss jkellmu in-nies, il-fintech minn hawn u ftit tal-ġimgħa oħra ħejġi l-lonċjat l-istrateġija li għandha x'taqsam maċ-chain block system u dak li għandu x'jaqsam biex nattiraw dan is-settur aktar imma li ngħidu l-kap tal-oppożizzjoni jista' jkollok il-liġijiet kollha tad-dinja li jrid jkollok mhux il-liġijiet, salesman li jmur jbieħ u jġib ix-xogħol lejn il-pajjiż u jingbudi li nagħmel dak ix-xogħol.